Andi alikum issa. Artiklu interessanti ħafna u nixtieq naqsmu magħhom. Speċjalment ma' dawk il-persuni illi iħobbu ħafna jisimgħu dwar ġrajiet illi seħħew f'pajjiżna fl-antik. U dan l-artiklu jismu il-mużiċista Paulino Vassallo. Nhar l-24 ta' Lulju 1856 twieled ġewwa Bormla Paulino Vassallo, mużiċista famuż Malti. Il-ġenituri ta' Paulino Vassallo kienu Salvatore u Vittoria Scicluna. Paulino tallem il-violin għand Domenico Amore u l-armonija għand Duna Luiġ Fenek tal-Birgu. Meta kellu 19 sena, Paulino mar Pariġi biex ikompli l-istudji mużikali tiegħu fil-Konservatorju. Dan kien fl-1875 u reġa' lura Malta 10 snin wara. Lura Malta fetaħ l-Istituto Mużikale għat-Tagħlim tal-Mużika. Paulino Vassallo huwa l-awtur tal-opra Frażir għal-libret ta' Michelangelo Refalo. Kien miet fl-1913. Kien xieraq li waħda mill-pjazzetz ta' Belt Twelidu, Bormla, tissemma propriu għalih, Piazza Paulino Vassallo.